Mini budget għal pakket ta' miżuri għal bazooka budget. Iżda sejjaħlu kif issejjaħlu il-pakket ta' miżuri li tħabbar nhar it-tnejn xorta jibqa' wieħed diskriminatorju tant li meta affaċċjat bid-domandi ta' Net News, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna dan ma ċaħdux u spiċċa ifarfar fuq il-multa Enterprise għaliex qal li l-listi waslu minn għandhom. Ma tħoss li dak imħabbar huwa diskriminatorju fil-konfront tan-numru ta' negozji? Jiena l-kriterji biex intażlu qegħdin kienu mażulin mill-Multi Enterprise qegħdin f'schedule, hemm Schedule A u Schedule B. Jiena ġejt informat li dawk li hemm fiż-żewġ schedules se jibbenefikaw minn dawk il-miżuri. Minkejja li l-Gvern ma raħħass il-kontijiet tad-dawl għall-familji u minkejja li ħafna ħwienet xorta mhux se jgawdu minn dan ir-roħs li tant qiegħed jiftaħar bih il-Gvern, il-Ministru xorta jiddeskrivi l-pakkett ta' miżuri b'dan il-mod. Liema pajjiżi li setgħu jagħtu dak li qed jgħidulu bazooka budget? Il-Ġermanja. Fl-aħħar jiem il-Ministru tal-Finanzi ma kienx kapaċi jispjega għaliex il-Gvern ma raħħass il-kontijiet tad-dawl għall-familji u l-anzjani. Stqar biss li n-nies se jmorru tajjeb, iżda dwar il-kontijiet ma qal assolutament xejn. Fuq il-familji, jekk il-familji ħadux, min issa noqgħod ngħidlek kemm ħadu għax se tkun impressjonanti. James Aronellu, Net News.